L-eks Prim Ministru Malti Tom Mintoff kien dak li sawwar il-politika internazzjonali ta' pajjiżna li ddur madwar ir-reġjun tal-Mediterran. Dan intqal mill-eks Ministru tal-Affarijiet Barranin Malti Elix Xibera Strigona f'intervista ma' News u semma kif Mintoff matul il-karriera politika tiegħu iltaqa' ma' bosta mexxejja ta' pajjiżi Mediterrani għal kif meta tella il-Gvern Laburista ta' Mintoff f'Ġunju tal-1971 sab invit lill-Gvern Malti li kien intbagħat sentej qabel mill-mexxej tal-Ġermanja tal-Punent Willy Brandt f'konferenza li għaqdet lill-Ewropa tal-Punent ma' dik tal-Lvant. Din il-konferenza tibqa' magħrufa għal messaġġ li għadda il-Prim Ministru Malti ta' dak iż-żmien li mingħajr paċi fl-Ewropa ma jkunx hawn stabilità fil-kontinent Ewropew. Allum il-Willy Brandt minn qed jistieden għall-laqat ta' Helsinki li bdew mbagħad fis-72, allum la intkom tridu li ma jkunx hawn iktar superpotenzi fl-Ewropa u ninħelsu, mela araw x'flus ħattuna x'aħna ħaneħħilsu parti mill-Ewropa, it-territorju kollu ta' Malta mis-superpotenzi. Dan hekk kif Mintoff kien neħħa l-kwartieri tan-NATO fil-Mediterran minn pajjiżna waqt li beda negozjati mal-Gvern Britanniku biex issir reviżjoni tat-Trattat ta' Difiża li ġie ffirmat fil-jum meta pajjiżna kiseb l-indipendenza. Dan tal-aħħar wassal biex il-forzi Ingliżi telqu minn pajjiżna f'Marzu tal-1979 u f'dan iż-żmien il-forzi barranin kellhom iħallsu iżjed lill-Gvern Malti waqt dawn il-laqat f'Helsinki li damu 3 snin Mintoff stieden mexxejja li ma kinux ġej mill-kontinent Ewropew iżda pajjiżi Afrikani li jmissu mar-reġjun tal-Mediterran. F'dawk it-3 snin 72-75 x'għamel Mintoff? Uża l-standing orders, il-proċeduri, il-regoli ta' proċeduri biex beda jistieden pajjiżi laqas kienu Ewropej lill-Libja biex tiġi u tindirizza il-laqa, lill-Eġittu, lill-Iżrael, lill-Marok, lill-Alġerija, lis-Sirja, wieħed wara l-ieħor anke lill-PLO kollha kemm huma stidinhom 9. Dr. Xibera Strigona tenna li dan ġie rikonoxxut mid-dinja rbija hekk kif waqt li l-Ewropa kienet għaddejja waqt kriża żejt Malta kienet ħielsa. Imma biha rebaħ kredenzjali li ma bħalhom għax id-dinja rbija qatt ma kellha x'għatet jaqbes għaliha u ħajeleva u ħajdaħħalha ġo konferenza purament tal-Ewropej u tal-Amerikani. Sostna l-laqa ta' Helsinki ma kienx l-unika post fejn ġie diskuss il-Mediterran dwar bosta suġġetti u tenna li l-kunċett tal-Med9 illum il-ġurnata u importanti hekk kif fi żminijiet ta' sfidi din il-laqa taqqat flimkien 9 pajjiżi Ewropej minn 27 pajjiż li jfisser kwart tal-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea.